Jiena George Azzopardi, Principal Curator tas-siti Feniċi Romani u Medjevali, però anke ninsab involut fl-amministrazzjoni u anke fil-curatorship tas-siti anke ta' Għawdex. Illum se nitkellmu fuq oġġett li huwa partikolari ħafna minħabba ċerti karatteristiċi li jġor. Huma karatteristiċi li jagħmluh interessanti u li minħabba din ir-raġuni anke huwa oġġett li huwa ta' ċertu interess għalija u li ħanitkellmu dwaru llum. Mela, dan l-artefatt huwa importanti minħabba s-sinifikat li fih għal-fatt li għandek fuq riproduzzjoni ta' stragali. L-stragali kienu jkunu l-għadam tal-kiesi tal-naċ jew inkella mos. U dawn fi żmien ir-Rumani kienu jintużaw bħala jew kienu jintużaw fil-lob tad-dajs. Issa dawn l-għadam għandhom il-ġnub tagħhom kollha differenti. Allura kienu jintużaw b'mod illi jekk ikollok il-kombinazzjoni ta' dawn il-ġnub b'tali mod li ġib rebħa lil min qed jilgħab, allura f'dak il-każ inti għandek min qed jilgħab jirbaħ il-logħba. Issa kien hemm twemmin superstizzjuż dak iż-żmien illi meta inti tirriproduċi pereżempju dawn l-astragali dawn l-għadam fuq ankra ta' ċomp bħal miyadejn, naturalment ir-riproduzzjoni ħad tkun ukoll fiċ-ċomp, kienu jemmnu illi jekk inti tirriproduċihom b'mod illi jirrappreżentaw rebħa bħal daqs li kieku jirrappreżentaw rebħa minn qed jilgħab, kienu jemmnu allura li f'dak il-każ din iġġejb xorti tajba lil dawk li qed jivvjaġġaw fuq il-bastiment lil Baħrejn jew passiġġieri li kien ikun hemm. Fis-sens illi wkoll anke dbiet minnhom tempesti, dbiet minnhom perikli oħrajn, perikli li kienu jiffaċċjaw waqt il-vjaġġ. Allura kienu jirproduċuhom għax kienu jemmnu li dina ġġibilhom ir-risq fuq il-baħar. F'dan il-każ partikolari ma tantx donnu nistgħu nemmnu li ġabitilhom risq għaliex dina stabet fih il-baħar, jekk huwa l-każ li qed tifforma parti minn shipwreck, jidher li allura l-bastiment li kienu fuq wera, allura ma tantx jidher li ġabitilhom risq. Mela importanti li ngħidu li din l-ankra nstabet flimkien ma' materjal ċeramiku ieħor fil-qiegħ tal-baħar fid-daħla tal-Bajja ta' Xlendi. U importanti li ngħidu dan għaliex fil-daħla tal-Bajja ta' Xlendi kellek numru ta' shipwrecks, dak li bl-Ingliż jgħidulhom shipwrecks, jiġifieri bastimenti li jkunu werqu. U din jista' jkun li hija waħda minnhom, waħda kienet tappartini għal xi bastiment minn dawn li jerqu huma wresqin lejn il-Bajja ta' Xlendi. Dak juru wkoll li jekk wieħed kellu jimmaġina il-Bajja ta' Xlendi dak iż-żmien bil-bastimenti deħlin u ħerġin, wieħed jista' jimmaġina anke l-attività kummerċjali u l-attività marittima li kellek dak iż-żmien ix-Xlendi, speċjalment fil-ħolqa tiegħu bejn l-Afrika ta' fuq u l-Mediterran tat-Tramuntana, dak il-kummerċ għaddej bejn iż-żewġ partijiet, bastimenti jieqfu fil-Bajja ta' Xlendi biex jibdlu ċertu tagħbija jew inkella jgħabbu tagħbija jew iħottu oħra. Jiġifieri kellek ċerta attività kummerċjali, attività marittima li kellek għaddejja hemmhekk f'dan il-port, u allura dan l-artifatt irridu naraw f'dan il-kuntest ta' kummerċ marittimu, kummerċ li wieħed kien jara dak iż-żmien fil-Bajja ta' Xlendi. Importanti li ngħidu wkoll waqt qegħdin nitkellmu propju in-konnessjoni ma' din l-ankra, illi l-baħar fil-każ tal-Bajja ta' Xlendi ma kienx jidħol sa fejn huwa llum, imma kien jidħol iktar il-ġewwa, kien jidħol propju sa fejn illum għandek il-Kappella tal-Madonna tal-Karmlu. Li ġara kien imbagħad illi fit-terremot tal-1693 li kellu l-epiċentru tiegħu f'Noto naħa t'isfel ta' Sqallija, il-baħar ħareġ b'saħħa kbira, b'enerġija kbira l barra u sa fejn illum għandek it-torri, jiġifieri qed ngħidu mit-torri sa xtajta tal-lum kien prattikament kollu il-baħar niexef. Meta mbagħad dan daħal lura bis-saħħa u dik l-enerġija kollha, il-baħar ma rġax daħal sa fejn kien, sa fejn hemm il-Kappella tal-Madonna tal-Karmlu llum, imma daħal sa fejn huwa llum. U bekk huwa fforma l-xtajta li għandek illum preżentament fil-Bajja ta' Xlendi.
Mela biex nifhmu aħjar kif kienu jkunu l-ankri Rumani bħal dik li fuqha għandna l-astragals, hawnhekk għandna rikostruzzjoni ta' ankra Rumana ukoll mixlendi, ankra tat-tip li kienet tintuża mir-4 seklu qabel Kristu sa 4 seklu wara Kristu, jiġifieri qed nitkellmu minn tul twil, minn perjodu twil ta' żmien, ankra li kienet tintuża kif qed ngħidu mal-Mediterran kollu, u li hawnhekk għandna rikostruzzjoni ta' waħda minnhom biex nifhmu aħjar kif kienet tkun din l-ankra, id-daqs tagħha u anke l-għamla tagħha. Għandna partijiet oriġinali bħal huma l-istokk u bħal mija dik li tissejjaħ il-kolar, però mbagħad hemm ukoll anke partijiet li huma moderni, huma rikostruiti bħal mija l-parti l-prinċipali u anke l-ponot tagħha li huma tal-injam, huma rikostruzzjoni moderna għaliex l-injam naturalment taħt il-baħar ma jservix. F'dak il-każ ikunu spiċċaw, imma baqgħna biss il-partijiet l-oriġinali, il-kolar u l-istokk. Naturalment anke l-ħabel ma jservix taħt il-baħar, allura l-ħabel f'dal każ huwa wkoll parti mir-rikostruzzjoni moderna. Però kollha kemm hija qiegħda turi ankra Rumana ta' dak iż-żmien bħal dik li għandna l-astragals fuqha, kif kienet tidher l-għamla tagħha u anke d-daqs tagħha.